Is-sawm. Modi ġodda kif inħarsu lejn is-sawm u l-astinenza. Ġeneralment, kull meta jiġi f'moħħna ir-randan, is-sawm u l-astinenza, dlonk naħsbu li għandna naqsu mill-ikel jew ma narawx television. Imma jeżistu modi oħra li jistgħu jgħinuna biex nagħtu aktar spazju lil mulej u inħalluh iħalli il-marka tiegħu f'ħajjitna. Li ġejjin huma xi suġġerimenti li forsi tixtieq tikkunsidra. Iċċaħħad mir-rabja u il-mibeda. Minflok, għati lil familtek doża żejda ta' imħabba f'kull jum li jgħaddi. Iċċaħħad milli tiġġudika lill-oħrajn. Qabel tiġġudika lill-proxmu tiegħek ftakar li l-mulej jgħadrek fin-nuqqasijiet tiegħek. Iċċaħħad min nuqqas ta' kuraġġ li jista' jaqtalek qalbek. Ftakar fil-weda tal-mulej li għandu pjan għal kull wieħed u waħda minna. Iċċaħħad mill-gar. Meta issib ruħek burdata li tgorr għal għajnejk u ftakar f'dawk il-mumenti sbieħ li il-mulej tak f'ħajtek. Iċċaħħad mill-ħsibijiet ta' ġrajiet negattivi u weġat li forsi qed itaqluk. Tallem aħfer, saħħansitra anka lil min jagħmillek id-deni. Iċċaħħad mill-infiq bla rażan. Għamel ħiltek li tnaqqas mill-infiq ta' kuljum u dak li iġġemma offriħ karità lil min tassew u fil-bżonn. Iċċaħħad minn ħin żejjed ta' rilassament. Ħu ħsieb li tuża ħinek aħjar sabiex tirrifletti u taħseb ftit aktar fuq dak li qiegħed iġġarrab fil-ħajja tiegħek.